F6 snin u nofs għamilna iżjed milli għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern f'25 sena. Dan qalu il-kandidat għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela waqt attività ġewwa l-Birgu s-Sibt filgħaxija. Huwa kien qed jwieġeb għal numru ta' domandi li għamlulu diversi żgħażagħ fejn fakkar li l-Partit Nazzjonalista wkoll kellu numru ta' episodji koroħ minkejja l-kritika li qed jagħmlu lill-Gvern illum il-ġurnata. Partikolarment huwa tkellem dwar l-iskandlu taż-żejt fejn ċena għal fatt li jixtieq li ssir ġustizzja. Jiena mhux semmur f'direzzjoni li ngħid fuq l-iskandlu taż-żejt għandhom isiru investigazzjonijiet. Għaliex inkun populist għax naf li dik hija lajta tan-nies, in-nies qed jgħidu rridu investigazzjonijiet fuq l-iskandlu taż-żejt. Imma ma nkunx fattwali, u jiena rrid inkun fattwali u onest magħkom. Għaliex dwar il-każ taż-żejt hemm numru ta' każijiet, hemm numru ta' persuni li tressqu l-qorti. Mela mhux kwistjoni ta' investigazzjonijiet, kwistjoni li l-qrati jridu jagħmlu xogħolhom mill-aktar fis possibbli. Dr. Bela spjega li d-dewmien f'dan il-każ mhux dwar kwistjoni ta' investigazzjonijiet, iżda li l-qrati jridu jagħmlu xogħolhom mill-aktar fis possibbli ħalli l-ġustizzja ssir. Dawn il-każijiet ilhom li bdew mill-bidu tal-2013 u li sal-lum għadhom imwaħħlin bi strateġiji legali. Huwa għalhekk li Roberta Bela jemmen li jekk ikun Prim Ministru dan il-pajjiż ikun jista' jagħti id-direzzjonijiet fit-teknikalitajiet legali għaliex ilu jipprattika ta' avukat għan numru ta' snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.